Meta kien qed jitkellem waqt Breakfast News Weekend fuq One, il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolos tqar li l-każ traġiku li wassal għall-mewt ta' Liża Marija Żara għandu jiġi investigat sabiex jitwieġbu il-mistoqsijiet marbuta miegħu. Importanti iva li jingħata jintefa' dawl fuq l-għalliem ir-responsabilità tiegħu u anke r-relazzjoni anke ġol l-iskola. Il-vittma, tfajla ta' 15-il sena, kienet fil-kumpanija ta' Erin Tanti meta seħ il-każ fatali. Tanti u għallim fl-istess skola li fija kienet tattendi Liża Marija Żara. Meta kien qiegħed jirreaġixxi għal storja li deret fil-Malta Today, il-Ministru Bartolos sostna li jinfurmat li l-iskola imxiet mal-proċeduri meħtieġa meta impjegat lil Erin Tanti bħala għallim ta' drama. Jiena nfurmat għax wieħed irid jgħid kollox u wieħed irid ikun ġust li l-iskola għamlet ix-xogħol tagħha. Xinġiet biex timpiega għal dil-persuna. Għalkemm mhux preferenza diretta lejn dan il-każ, fl-istess programm Bartolo saħaq dwar l-importanza li l-għalliema jsegwu l-kodiċi tal-etika stabiliti mill-Kunsill għall-professjoni tal-għalliema b'mod speċjali rigward l-użu ta' siti soċjali bħal Facebook. Aħna qed nagħmlu ċara anke bħala kunsill dak huwa kunsill indipendenti ġifieri għall-professjoni tal-għalliema, imma anke aħna bħala Ministeru tal-Edukazzjoni qed nagħmlu ċara li l-għalliema jridu jagħtu eżempju. Huma stess u joqogħdu attenti anke kif jużaw il-Facebook.